Dan il-programm huwa mtella mill-istudenti tal-Higher National Diploma in Creative Media Production fih dan l-Istitut tal-Arti u d-Disin tal-MCAST. Dan il-programm qiegħed jittella bl-għajnuna ta' Nexos u Domestika. Insellmilkom eżis telespettaturi nilqawkom għat minn programm mis-sensiela Int min Int. Illum fid-diskussjoni tagħna waqt il-programm ser nitkellmu dwar il-lingwa Maltija. Għandu jkun hemm ċerti linji gwidi fil-mod ta' kif jiktbu l-awturi Maltin fil-kodba tagħhom, dan u aktar ovvjament imbagħad ħanarawh fid-diskussjoni mal-mistiedna li ħajkolli hawnhekk fl-istudio. Iktar tard imbagħad għandna feature interessanti ħafna fejn ħaniltaqgħu ma' persuna li rnexxielu jagħmel 3 tim jiekol u jixrob minn dak li offritlu biss in-natura. Imbagħad fil-parti tal-mużika waqt il-programm tagħna se niltaqgħu ma' band lokali fejn ħansiru nafu lil din il-band permezz tal-mużika tagħhom u anke se nisimgħu siltiet mill-album il-ġdid li għadhom kif joħorġu. Nixtieq ukoll infakkarkom sabiex titlu fil-paġina ta' Facebook tagħna illi hija www.facebook.com/mediacastmt fejn hemmhekk intom tistgħu ssiru tafu dwar ix-xogħlijiet tagħna l-istudenti tal-medja ġewwa l-MCAST. Għaldaqstant ħanaddu għal dan l-ewwel feature sabiex niftu d-diskussjoni tagħna dwar il-letteratura Maltija. Fiċ-ċokon kollu tagħha, Malta għandha x-xorti li niesa jitkellmu lingwa unika, il-Malti. Matul iż-żmien, il-Malti kiber mhux biss bħala lingwa mitkellma, iżda wkoll bħala waħda miktuba. Għalkemm sa ftit ilu kienu ftit li jħobbu jaqraw, l-affarijiet inbidlu. Iżda fost dawn il-qarrejja Maltin, ħafna huma li jippreferu kotba bl-Ingliż. Mhux l-ewwel darba li tkun mixi fit-triq u tisma' xi kliem baxx u boff. Bosta drabi dan jgħaddi minn fuq rasna. Iżda meta dan l-istess kliem jinstema' fuq it-televiżjoni jew jinqara f'xi ktieb, bħal qisu jittieħed xi skandlu. Jekk tkun persuna li tevta dan il-kliem, sewwa tagħmel. Imbagħad naraw l-istess kliem b'lingwa oħra, bħall-Ingliż, u ma nagħtux każ. Ikun hawn forsi min idejqu, ma jinqalax fuqu. Meta nqrat storja li kellha tema erotika u użat lingwaġġ kof Malti, inqalaha kbir. Imbagħad, meta waslu serje ta' kotba bl-Ingliż bl-istess tema, tista' tgħid pornografika, inqalat kontroversja u dan il-ktieb kiseb suċċess kbir mal-Maltin. Allura toħroġ din il-mistoqsija. Jekk lingwaġġ espliċitu Malti huwa wisq meta narawh fil-kotba, għaliex meta jkun b'lingwa oħra qisu jgħaddi. Ekku lura fl-istudio fil-fatt miegħi illum għandi mistieden wieħed biss għaliex il-mistieden ieħor li kien ġej hawnhekk sfortunatament ikkanċella fl-aħħar minuti, però ma jimpurtax id-diskussjoni tagħna xorta ħassir illum. Miegħi hawnhekk ħanilqa' lill-awtur Alex Vellaġera, nirringrazzjak tal-Jożob Oġbok tilqa' l-istedina tagħna. Mela, l-ewwel nett għaliex taħseb illi bħala qarrejja Maltin jaqraw aktar kotba bl-Ingliż però jew kellha b'suġġetti u anke lingwi differenti milli dak tal-Malti? Forsi għax hemm iktar kotba bl-Ingliż milli bil-Malti forsi. U hemm ħafna raġunijiet, ma tistax tgħid li hemm raġuni waħda biss. Hemm daqsxejn preġudizzju wkoll kontra l-Malti li qed jinbidel iżda hemm għadu fost ċerti nies. Forsi hemm l-idea li awturi Maltin mhumiex tajbin daqs awturi barranin li xi kultant għandhom raġuni jaħsbu hekk. Ħafna raġunijiet.
Nafu wkoll li nqalad daqsxejn ta' kontroversja ħabba l-mod ta' kif tikteb inti sewwa, il-mod li forsi meta naraw fuq ktieb barrani, pereżempju nista' nsemmi biex nagħti anke eżempju lit-telespettaturi d-dar bħal 50 Shades of Grey. Hemmhekk dak għamel ħid kbira u Malta, però mbagħad meta raw il-biċċiet li ktibt inti, pereżempju bl-istess mod tal-li nkiteb dan il-ktieb inqalad kontroversja. Għaliex taħseb illi ġara hekk? Kien hemm ħafna raġunijiet ukoll. Iżda għat-tema li din nitkellmu llum, il-lingwaġġ li użajt qed titkellem dwar li tkisser sewwi, għax dik l-istorja li qajmet kontroversja. Il-lingwaġġ li użajt kien salvaġġ u għaxxen. U iva, forsi fi kodba Ingliżi dak it-tip ta' lingwaġġ jiġi aċċettat iżjed minn qarrejja Maltin. Jien ma naħsibx li hija kwistjoni ta' moralità iżjed. Għax Malta nbidlet ħafna f'dawn l-aħħar snin. Ma taħseb illi, skużani, taħseb illi għandek tpoġġi daw it-tip ta' kliem forsi tista' ddawrhom b'ċertu mod u xorta tħalli s-sens tagħhom hemmhekk. Pereżempju, naf mument ta' rabja sewwa, ovvjament tista' tpoġġi ċerti kliem illi xorta qiegħed tagħti l-impressjoni ta' rabja fil-karattru. X'taħseb dwar dan? Tista' tagħmel hekk u tista' tagħmel mod ieħor, jiddependi mill-kuntest, jiddependi minn dak li trid twassal fil-kitba, jiddependi mid-dinja li trid toħloq bil-kliem għax il-kliem huma forma ta' il-poeta Rambo kien jgħid il-kliem huma l-kemija li bija toħloq il-ħajja mill-ġdid. U jekk tibża minn ċerti kliem qed tibża mill-ħajja. U awtur li jibża mill-ħajja m'għandux ikun awtur. M'għandux dritt ikun awtur. Għandu jkun hemm ċertu linji gwidi però sa fejn għandkom taslu bil-kitba tagħkom? Diffiċli, ma nistax ngħid, mhix il-kompetenza tiegħi. Naf, tinstema li jien ipokrita, ma naħseb li jiena xogħol li nikteb, imbagħad min jippubblika jrid jaħseb sew x'qed jagħmel. Fil-każ li tkisser sewwi forsi kien hemm tikka ta' żball fil-mod kif ħareġ fil-ġurnalett realtà li ħarġet l-Università. Forsi kienet daqsxejn goffa żejjed. Iżda min-naħa l-oħra, ma kienx hemm platforms oħra fejn tista' toħroġ storja bħal dik, ħadd ieħor ma kien se jagħmilha. Plus kieku kien hemm ħafna warnings jew kienet f'xi ktieb li jinbih fil-ħwienet biss u mhux li titqassam, dik l-istorja qatt ma kienet ħadd tagħmel il-ħoss li tagħmel u ġib magħha l-bidliet li ġew mhux biss fil-literatura Maltija, iżda anke fis-soċjetà Maltija sa ċertu punt. L-ipokrazija però qiegħda hawnhekk għaliex ċertu nies fil-ħajja ta' kuljum jużaw ċertu lingwaġġ, però mbagħad meta jaraw ġo ktieb jistaġbu. Kif tiraġixxi inti dwar dan? Interessanti, da huwa minħabba fl-opinjoni tiegħi huwa minħabba l-fatt li hemm distakk wisq kbir bejn il-ħajja li tintex u l-kelma mitkellma, il-lingwa mitkellma fil-ħajja ta' kuljum u l-lingwa miktuba, qed ngħid f'Malta jien. Għax ħafna awturi Maltin fil-passat kienu ħolqu dan id-distak, għax kienu wis formali, wis akademiċi. Allura, issa dan id-distak l-awturi moderni, kontemporani, b'dawn Manuel Mifsud, Pierre Mejla u oħrajn, qed jippruvaw, Karl Kembri, qed jippruvaw inaqsu dat-distak biex ikun hemm iktar konnessjoni bejn il-litteratura u l-ħajja. Għax l-arti trid tmiss il-ħajja fil-laħam il-ħaj xi kultant. Ma aħna l-Maltinek, għaliex pereżempju nuħdu daqshekk skandlu meta naraw xi ħaġa miktuba hekk. X'inhi r-raġuni, x'taħseb li hija raġuni? Ma nistax nitfa' seba' fuq il-problema eżatt, imma hemm ħafna. Forsi ħafna nies moħħhom magħluq, nuqqas ta' kultura, nuqqas ta' Din hija akkuża li tgħidilhom moħħhom magħluq. Ħafna nies jgħiduha fuq il-Maltin, m'iniex l-ewwel wieħed. U ma nqas magħhom magħluq minn qabel, iżda ma nafx naqbad ngħid. Ma ngħix Malta iżjed, allura diffiċli niġġudika. Iżda wkoll hemm nuqqas ta' exposure tal-Maltin għal xogħlijiet artistiċi li huma spinti dik il-kelma li tintuża. Allura meta jisimgħu pereżempju kelma xena fuq il-palk kif ġara fil-play ta' Clara Zoppardi dan l-aħħar, jibdaw jitqu n-nies għax iħossuhom imbarazzati. Imma di hija wkoll fil-politika, jekk hemm kitba letterarja li tsemmi personaġġi politiċi antiki jew preżenti li jeżistu, darba konta reading ta' Manuel Mifsud, Brussell stess, u kien hemm udjenza Maltija, u semmaw
politiċi antiki li kienu kontroversjali ħafna fi snin 70 u 80. U kien hemm mara fl-udjenza li għamlet kienet reazzjoni naturali għal fatt li xi ħaġa li tafa sow kienet fil-letteratura issa mhux biss fil-gazzetti u fil-xnejat li jgħidu n-nies bejniethom. U hemm bżonn il-letteratura tkun iktar dik il-ħaġa li toħloq dik l-emozzjoni, dik il- Sewwa. Anka inti pereżempju meta tikteb, ġifieri dak li jġik f'moħħok taqbed u tniżlu. Ma toqgħodx tagħti każ pereżempju naf li jistgħu jew jaraw it-tfal nagħtu mod, jew nkella ħajkun hawn xi ħadd li jieħu skandlu pereżempju. Meta hemm differenza bejn li tikteb u li tippubblika. Meta tikteb isek f'dinja magħluqa għalik għax qed toħroġ dak li ġew fik. Imbagħad teditja, tirranġa r-ritmu, u l-irqaqat li jagħmlu l-kitba snajja, il-craft. Meta tippubblika dik ħaġa oħra. Nerġa' ngħid li tkisser sowwi ma kienx għat-tfal, għalhekk ħareġ fl-università, beda jinxteret ma' Malta kollha minn nies li kienu kontra l-istorja. In-nies li ħarġu l-istorja, ġifieri Mark Camilleri u t-tim tiegħu tar-realtà, ħarġuha fl-università għall-istudenti tal-università. U jien kont imdejqa ħafna meta bdiet tiġi Malta kollha spiċċat fl-internet, għax dak ma kienx il-punt. U kon naf li ħafna nies mhux ħajfhmuha dik l-istorja, għalhekk kienet tal-università. Għax jiena ta' bniedem naivi jien ħsibt li l-istudenti tal-università huma moħħhom miftuħ u mhumiex għadhom tfal. Ġifieri inti tara li fil-futur forsi jagħti ikun hemm ħafna aktar kitbiet kif qed tgħid inti illi jikkonċernaw dawn it-tip ta' kliem pereżempju. Taqbel magħha ġifieri għalik mhux problema. Jiddependi kif jintużaw. Jien fil-opinjoni tiegħi l-istorja tiegħi kien attentat kellu d-difetti tiegħu min-naħa ta' kitba, iżda kien attentat sinċir biex niġbed il-lingwa Maltija mis-sema fejn taħseb li tgħix u nniżilha fl-art u nġibha tan-nies. Il-lingwaġġ tan-nies rid li jkun parti mill-litteratura. Għax snin twal dejjem osservajt kotba Maltin anke ktieb klassik l-isqaq dwar nies li jgħixu l-mandraċ, il-belt, fis-snin 30, u laqqas kelma waħda ħażina fil-ktieb kollu. Kif jista' jkun li nies jgħixu ġo slums, nies faqar kbir, qatt ma jitkellmu ħażin. Anzi, kollha politi, ma tagħmilx sens, dik mhix letteratura. Taħseb imma li forsi ma nafx it-tradizzjoni tagħmel effett dawn l-affarijiet, għaliex forsi aħna ma konniex imdorrini li naraw daw it-tip ta' kitbiet. Assolutament, għalhekk imbaġġejt jien u ġew nies oħra li qed jibidlu t-tradizzjoni. Imma xorta nwaħħal fil-awturi tal-aħħar ta' snin 60 tal-qawmin letterari li għamlu xogħol siwi ħafna li inqataw mid-dominju tal-Knisja, pereżempju l-Kattoliċiżmu li kien jiddomina kollox fis-soċjetà Maltija anke fil-letteratura. Iżda ma ħadux dawk l-erba' passi oħra biex dak il-lingwaġġ jibda jintuża. U mhux bil-forsi jintuża b'mod goff u b'mod espliċitu ejja ħanamluha għall-gost. Dejjem il-kliem huma għodda biex toħloq realtà ġdida fil-letteratura. Ovvjament, id-diskussjoni interessanti ħafna. Jiena l-ewwel nixtieq nirringrazzjak tal-li jogħġbok tiġi hawnhekk. Jiena xtaqt li kien hemm nistieden ieħor biex niddiskutu sew. Ekku, però sfortunatament ovvjament ġew ċirkostanzi li aħna ma kellniex kontroll fuqhom. Jiena minn hawnhekk lilkom telespettaturi ħanoħodkom sabiex ngħaddu għall parti li jmiss fil-programm tagħna bqgħu hemmhekk. Qatt immaġinajtu tgħixu mingħajr il-kumditajiet li mdorin tgħixu fihom? Jew inkella meta taslu għall-irqat, torqdu fuq xi ġebla jew inkella fuq iż-żrar u l-ħamrija. Illum fil-feature tagħna se niltaq ma' persuna illi rnexxielu jagħmel 3 ijiem jiekol u jixrob minn dak li joffritlu n-natura. Ħammur naraw dan is-servizz flimkien u mbagħad wara ħanerġgħu niġu fl-istudju hawnhekk. Ħafna familji Maltin imorru jqattaw ftit tal-mistrieħ fl-aħrax tal-mellieħa. Iżda ma nistgħux ngħidu l-istess għal Graham Sansone, għallim li kellu idea oħra. L-idea ġiet xi ftit ta' xhur ilu
meta kont għaddej ma' ħabib tiegħi Mona Trek, il-Miżib, u għadna li kieku kellna wadbu xi ħadd hawnhekk. Kapaċi jgħix bniedem għaw Malta f'dal-ambjent nixef li għandna aħna. U ovvjament bir-riċerka tiegħi li għamilt jiena rajt li hu possibbli li wieħed jgħix fuq dak li jsib madwaru. Din bħala avventura la volja tkun dejret faċli, trid tipprepara ruħek mentalment għalija, kif ukoll fiżikament. Mentalment billi inti titfallik innifsek f'stat ta' survival, li inti literalment m'għandek xejn iżjed bħala riżorsi. In-nar kien għalija post ta' ken u ta' wens ukoll. Jisli fil-għaxija tibda ġejja l-kesħa, allura kelli bżonn dak in-nar. Dak il-mument imma wkoll kien il-mument fejn kont nħoss l-ikbar nuqqas tal-mara tat-tifla tiegħi u familjari oħrajn. Tibda tgħid min jaf x'inhu ma jagħmlu dak il-ħin. Allura ovvjament isek meta tkun waħdek, is-solitudni tibda ġejja matul dak it-tliet ijiem. Fost l-ostakli li kellu, rrid isib mezz kif iġib l-ilma u jsib l-ikel. Għalhekk, qatta ħafna mill-ħin tal-ġurnata ifittex fl-inħawi tal-madwar. Infatti hawnhekk il-blatt ġifieri jurik li anki taqatta xilma hawnhekk u tara diversi għadajjar hawnhekk li din ikunu jiffurmaw. Issa hawnhekk pereżempju bħal dal-każ hawnhekk taqattar ġifieri mis-saqaf ġifieri tal-art. Jekk tħaffer ħofra hemmhekk sempliċement għandek jiġifieri inti sors ta' ilma tkun ġej ġifieri dik eventwalment tkun qed tibda intlietlek fint. Dan huwa speċi waħda minn ħafna ammont ta' beetles li għandna Malta, għandna il-fuq minn 1000 beetle differenti, speċi differenti, u bħal dan inti jekk huwa konsmat jagħmilek ħsara ġifieri dak li jkun ma jistax jaqgħod jiekol dak li jara trid tagħmel riċerka tiegħek sewwa biex tkun taf x'issa tiekol x'ma jistax tiekol. Ikla tipika tiegħu kienet li għall il-ħurriq. L-iskont Graham għandu toma ta' spinaċi. Il-menu ta' Graham jinkludi wkoll id-dud li għandhom toma ta' gambli. Wara din l-esperjenza għandi diversi proġetti oħrajn li qegħdin fil-pipeline, b'tim warajja ovvjament, imma kull proġett li għandi f'moħħi huwa blan li ngħinu li xi organizzazzjoni differenti. Perswas li bl-appoġġ ta' ħafna minni oħrajn nkunu nistgħu ntellaw l-ammonti ta' flus li hemm bżonn għal dan il-karitajiet. Ekku, bħalma intom qegħdin taraw jiena hawnhekk imdawwar b'ħafna instrumenti differenti tal-band Error Mantics. Issa ħamorru nisimgħu waħda mis-singles riċenti tagħhom li jisimha Ghosts, għalhekk ibqgħu hemmhekk ħanisimgħu lil dawn il-band.
Grazzi ħafna lil band Airmentics, grazzi wkoll il-mistiedna li kelli miegħi llum fil-programm tagħna. Nixtieq ukoll ringrazzja lil crew li kolli fl-istudio miegħi li huma kollha studenti tal-Media tal-MCAST. Jiena minn hawnhekk ma tfadalli xejn li filli nagħmel appuntament tiegħi għal magħkom bħallum ġimgħa fl-istess ħin. Saħħiet.